Mit-2-23 ta' April jerġa' jibda jitlaq għall-Parlament. Sal-ġurnata li aġġorna kien hemm 16 abbozz ta' liġi u 6 mozzjonijiet pendenti għal vot. Bil-mozzjoni li ġiet ippreżentata l-ġimgħa li għaddiet li fost l-oħrajn qed titlob għar-riżenja ta' Richard Kakija Karwana, in-numru ta' mozzjonijiet li qed jistennew li jittieħdu vot dwarhom huwa ta' 7. Matul is-seduta ta' 2 filgħaxija ser titressaq għall-ewwel qari il-liġi li temenda l-kompożizzjoni tal-MCSD bil-għan li l-Forum Unions Maltin u l-Gozo Business Chamber isiru membri ta' dan il-Kunsill. 15-il xahar ilu din l-emenda kienet marret għal vot fil-Parlament fuq mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Madankollu m'għaddiex għaliex il-Gvern kien ivvota kontra. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qed jipproponi li l-vot fuq din il-mozzjoni jittieħed sa mhux aktar tard minn nhar l-Erbgħa, proposta li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi ma laqax. Nhar l-14 ta' Mejju li ġej hija l-aħħar ġurnata li fiha l-Parlament irid jivvota fuq liġi li permezz tagħha jiġu implementati l-miżuri tal-baġit imħabbra f'Novembru li għadda.